Il-ġlied fil-Labor wara r-riżultat ta' 8 ta' Ġunju jidher li m'għandux limitu tant li issa il-partit ta' Robert Abela jinsab maqsum f'midbiċċa bil-klikka ta' Joseph Muscat tibqa' l-aktar waħda li qed taħdem kontra l-lider Laburista u tikkritika kull passi li jagħmel. Fl-aħħar sigħat fil-fatt nibtet problema ġdida għal Robert Abela jisimha Jason Micallef. Fuq Facebook Micallef insista li bħala delegat u membru tal-Partit Laburista ma jaqbilx mad-deċiżjoni tal-Gvernu tal-Partit Laburista illi fil-jiem li ġejjin jappoġġja u jivvota favur in-nomina u l-ħatra ta' Roberta Mezzola bħala President tal-Parlament Ewropew. Apparti dan l-attak dirett fuq id-deċiżjoni tal-Prim Ministru fl-aħħar jiem Jason Micallef kritika apertament lil Robert Abela u dik illi sejjaħ strateġija konfuża u insista li l-Labor taħt Abela warrab numru ta' nies b'mod sistematiku f'kull strata tal-partit. Wara l-elezzjoni Jason Micallef baqa' jinsisti li hemm membri fil-Cabinet illi frankament aktar jinħassu qishom teenagers. Stqarr li fl-aħħar sentejn id-distak bejn il-Partit Laburista u n-nies inħassew u li żmien li ġej se jkun test kbir għal-Labor u tmexxija tiegħu.